Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd. Insellmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Illum sejrin nitkellmu fuq l-iskeda li l-Kamra Sportiva ser nofrulkom bejn il-lejla u l-ħamis 14 ta' Marzu li ġej. Il-lejla fid-9 joħroġ il-vidjow ta' reazzjoni ta' Julian Grishti għall-logħba Sparta Praga kontra Liverpool FC mill-UEFA Europa League. Il-ħadd filgħodu joħroġ l-ewwel programm ta' Mix Zone għal din il-ġimgħa fejn f'xandira rekordjata l-ewwel nisimgħu l-kummenti ta' Oliver Scicluna għal Manchester United kontra Everton. Qabel ma mbagħad nisimgħu mill-editur Antonello Abela li ser ikun qed jirreaġixxi għall-logħba Bologna kontra Inter. Il-ħadd filgħaxija fit-8:30 Mix Zone se jerġa' jirritorna f'xandira diretta. L-ewwel parti tiegħu ser tkun iddedikata lill-futbol hekk kif ser niddiskutu l-logħbiet Milan kontra Empoli ma' Joseph Magri u Arsenal kontra Brentford ma' Kerch Kembri. It-tieni parti ta' dan il-programm ser niddedikaw lill-Formula Wieħed hekk kif Andrew Zarb u l-editur Antonello Abela ser ikunu qed jirreaġixxu għall Grand Prix tal-Arabja Sawdija tal-ġurnata ta' qabel. It-tnejn fid-9 Mix Zone jirritorna f'xandira diretta bir-reazzjonijiet ta' żewġ logħbiet mis-Serje A Taljana. Juventus kontra Atalanta ma' Mark Xkembri. Fiorentina kontra Roma ma' Karl Parnis qabel ma niltaqgħu ma' Julian Grishti li ser ikun qed jirreaġixxi għal konfront li kapaċi jgħid ħafna fuq id-destin tal-Premier League għal dan l-istaġun. Liverpool FC kontra Manchester City. It-tlieta fit-8 Karim El-Brashi jiddiskuti l-logħba Chelsea kontra Newcastle United xandira rrekordjata. L-erba' bil-lejl fit-tmiem il-logħba Atletico Madrid kontra Inter mill-UEFA Champions League nisimgħu lill-editur Antonello Abela jgħidilna x'ġejrlu mill-isfida tal-Estadio Metropolitano. Il-ħamis ser ikollna żewġ appuntamenti mal-programm Mix Zone. Fid-9 Kerch Kembri jirreaġixxi għall-logħba Arsenal kontra Porto mill-UEFA Champions League filwaqt li Joseph Magri jiddiskuti l-konfront li jkun għadu kemm intemm bejn Slavia Praga u Milan mill-UEFA Europa League. Fil-11:15 imbagħad nisimgħu r-reazzjonijiet taż-żewġ konfronti l-oħra li jinteressaw lilna mit-tieni kompetizzjoni Ewropea. Liverpool FC kontra Sparta Praga ma' Julian Grishti u Brighton and Hove Albion kontra Roma ma' Karl Parnis. Dan il-programm ser joħroġ f'xandira diretta. Infakrukom fl-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube fejn fih tistgħu issibu sew dan il-programm kif ukoll il-programmi kollha l-oħra tagħna ftit mumenti wara li dawn jintemmu. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa jien Lorjana Brinkat nirringrazzjakom tal-li segwejtuna u nagħmel appuntament magħkom għall-programm li jmiss. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd.